Inselmilkom u nistedinkom għal 127 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. F'dan ir-rabaħat tal-għid Ġesu juża tixbija stramba. Jiddeskrivu lilu nnifsu bħala l-bieb tan-naċ. Issa bieb tan-naċ ġeneralment nimmaġinawh magħmul minn xi biċċiet tal-injam qodma jew xi biċċiet ta' żingu marbut b'xi ħabla. Tgħid Ġesu tilef raħsu dan is-simboliżmu li japplika għalih xejn minn dan, speċjalment meta niftakru li fil-kapitlu 10 tal-Vanġelu skont San Ġwan minn fejn huwa meħud dan it-test. Ġesu jinqeda ħafna bis-simboliżmu tal-indukrar tan-naċ biex jitrasmetti b'reqqa u puntwalment minnu, speċjalment minnu u għal dawk li jimxu warajh. U għarraj tajjeb, u għarraj sabiħ, sabiħ għax iqiet ruħu f'armonija perfetta mar-rieda tal-Alla. Raj tajjeb, għax fl-aħħar mill-aħħar jingħata għal kulħadd, jingħata għan-naċ tiegħu. Ġesu ma kienx ċarlatan li jsaħħar il-nies warajh bi kliem vojt u għedijiet vojta. Palma dejjem kellha d-dinja tagħna. Mhuwiex jekk irridu nitlaqmu fil-kelma tal-lum ħalliel illi jisraq għax ma jidħolx fil-maqjel mill-bieb tan-naċ imma jaqbes minn band oħra. Il-figura tar-raj tajjeb nifhmuha faċilment. Speċjalment jekk inżommu quddiem għajnejna is-Salm 23 li min jaf kemm il-darba smajnieh tlabnieh u lissinnieh, il-mulej u r-raj tiegħi, xejn ma jonqosni. Imma Ġesu jsejjaħ lilu nnifsu il-bieb tan-naċ. Forsi wieħed jista' jiftakar illi wieħed mill-bibien tat-Tempju ta' Ġerusalemm kien jissejjaħ fil-fatt il-bieb tan-naċ, bieb li tgħaddi minnu biex tidħol fit-Tempju u tingħaqad malla fit-talb u l-qima. Mela propju għalhekk li Ġesu jsejjaħ lilu nnifsu il-bieb tan-naċ għax permezz tiegħu biss nistgħu ninaqdu malla biex permezz tiegħu ikollna l-ħajja u l-ħajja bil-kotra. Bieb tan-naċu meta nidħlu noħorġu minnu u meta nilqgħu l-ħbiberija u l-għaqda miegħu li hu joffrilna. In-naċ minn leħnu jisimgħu u jsejjaħ lin-naċ tiegħu waħda waħda u joħroġhom barra. Ejjew nitolbu l-grazzja li nisimgħu il-leħen tar-raj tajjeb biex nidħlu mill-bieb tan-naċ. Tgħid nippreferu nissaħru wara l-kliem ta' ħaddieħor Missier iftħinna il-bieb tan-naċ. Inselmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem.